Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Dacia Malta, Daniel Formosa, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Positive Parenting Malta. Mr. Big Stuff. Just like you say I am, I'm Mr. Big Stuff. I'm not hard up for love, I'm Mr. Big Stuff. Hello, Ian. Hello, Mel. Ma nsemmux li kellek naqra ġurnata strumbla, tajjeb? Imma li għaddit, kolossew. Ġejt, alright. Hija ċaġa interessanti li meta ċempilt l-ekku studentek għal-podcast, inti waħda mill-ewwel affarijiet li għatli ma tantx nħobb nitkellem fuq affarijiet personali. Infatti kun beżana. Għatli ma tantx qatt ma tkellimt imma mbagħad jiena u inti għamilna xi 3 sigħat impaxbxu. Xaġa interessanti ħafna li vera ħelwa, ma di m'għandix taqsam mal-pod, imma vera ħelwa li jiena u inti twilidna literalment inti fil-4 August. Fl-istess kantoniera. Jiena fil-2 August, fl-istess sptar ta' ħattart, iġifieri probablement meta kienet ħirġa ommi, kienet diħla ommi. It's really, meta kontettajli. Għax inti għatli, serjeta. Ma mux serjeta, ġi xaġa li kellimtek fuq. Inti għatli strajin anke meta twilit, tal-ek kombinazzjoni tkellimna fuq li għatli jina anke meta twilit, għalli speċi ta' jisni nħoss li ħajti dejjem għat ma kienet jisa plain sailing, għatli meta anke twilitek il-mami kella naqra kedda bik. Vodder mill-bidu, isu ħajti dejjem kella struggle. Kull ma nagħmel anke affarijiet sempliċi, isu dejjem tkun hemm xi ħaġa, imma tgħidli taġġibhom jew forsi da, imma qastemmen kultant, vodder qassin stess ma nemmina kultant, taf kif jien naf affarijiet vera sempliċi kultant. Ħanibdew bil-mod. Inti minn dejjem tkun tħobb l-arti. Nistgħu ngħidu fil-vera sens tal-kelma twilit with the music inside of you. Tajjeb. Però minħabba l-imħabba tiegħek lejn l-arti, you were very, very bullied at school. X'kien jagħmlulek? To be fair, jiena kont nattendi żewġ skejjel differenti. L-ewwel skola kont nattendi li kienet church school, vodri bdejt minn St. Bernard's u mbagħad Stella Maris. Semmek kien kważi wartu żgħar l-affarijiet. U hemmhekk għandek storja ħelwa. Iva, x'hemmhekk propju biex tħalt jien St. Bernard's fil-realtà. Dak iż-żmien il-ġenituri tiegħi kienu daħluni hemm biex jien nitgħallem l-Ingliż. Aħna d-dar ma konniex nitkellmu bl-Ingliż. Ma kontx taf titkellem. Ma kontx taf nitkellem bl-Ingliż u riduni ovvjament, riduni nitgħallem. U ħafna mill-istudenti kienu diġà ovvjament kienu minnaħa ta' sliema biex niftehmu dak iż-żmien, allura kienet iktar ovvja li t-tfal kienu jitkellmu bl-Ingliż. U jiena mort hemmhekk niftakar mort mal-papa tiegħi, kien ħadniju. Ovvjament sar jafuni tru it-sit tiegħi Greenfield, imma li bdew saqsuni what's your name, what do you do, what the passport, u jina qbajt ċas, vodder askod naf minn fejn nibda u san rispondi. L-unika ħaġa li għamilt, tellawni fuq il-mejda, niftakar ċara kristall, niftakar il-classroom, u din kelli naħseb xi kważi 3 snin, going to 4. Niftakar tlajt fuq il-da, niftakar nibżarbu daw il-sandals daw l-antika ta' fil-li nqaflu l-ġemba. Niftakara ċara. Ma nsijaqat mejda dejqa u twila, isa catwalk, għet nħares lej il-blackboard u t-teacher wahda fit-tarf kuna uħra fil-ġemb. U qbat inkanta Frere Jacques, dik il-song, niftakarx il-lirga, ma bdejt inkanta li ila
Umbat wara għamilt Superman, għaxin kont fissat f'Superman, u kien hemm is-song Superman. Ma xek tiftakruhiex, tiftakar inti forsi. Imma dawk kienu żewġ kanzunetti li jien għamilt u bihom ħadu grazza miegħi qed nimmaġina u qalulu iva, qalulu speċi ta' ħiżen. Taf kif kienu jagħmlu issa tipo ta' interview audition biex jitlu l-istudenti. Imma bat meta bdejt hemmhekk l-iskola, again, bdejna bl-ewwel struggle. Sħabi, ovvjament mbagħad sħabi, ma l-istudenti kollha jitkellmu bl-Ingliż fil-break u jien ma nafx sa naqbad ngħid, ma nafx kif ħankompli. Kont nintafa' f'kantuniera waħdi, in-teachers kienu qed ninnotaw li jiena kont qed ninqata' waħdi. Darba nolli għajnejja, niftakar ħedi. Nolli għajnejja, sad niftakar ħedi. Darba nolli għajnejja kont fil-bitħa. U nagħmel hekk u kien hemm tieqa. U nilmaħ lill-ommi ġod it-tieqa. U jien qed nara wiċċhom qed ngħid jien qed nimmaġa qed noħlom, tinsiex inkun żgħir. Mudri kelli forsi 4 snin għax bad by the time li tħalt u da. U għarafta, ovvjament għaraft l-ommi. U mbagħad ovvjament skoprejt li ommi kienet tiġbi l-moħbi tiegħi biex ovvjament tkellem il-teachers u kienet t-nota dak li kont ngħaddi minnu jien tipo biex tara kif ħajf filtrawni u dal seba. Jiġifieri kienet tiġi biex tiċċekkja. Kienet tiġi mingħajr ma konna fien, ovvjament biex li they don't pity me tipo taf kif speċi ta' il-weġġa f'qalba li tħares. U jiriditni hemm anzi hija posta biex jien nitgħallem. U tarak waħda. Thank God ovvjament bdejt imbagħad, ovvjament daqqa kelma llum, kelma l-għada. Kien hemm ovvjament ma bdejt bit-teknika tiegħi minħa grazza miegħi għax nagħmel ċertu movimenti, kont nagħmel robot dancing dak iż-żmien. U bdejt isni integra b'dan il-mod. Imma fudri minn għalhekk dejjem b'kombinazzjoni jew mhix. Il-mużika dejjem il-mużika dejjem salvatni, imma dejjem kien hemm struggle b'xi mod. Taf kif? Dejjem. U ma rridx is-nistama li qed nasaq jew forsi dak li jkun. Ngħidlek imma dawn huma trawmi żgħar ta' li jiġru meta tkun żgħira, meta tkun żgħiru u jibqgħu miegħek. U ngħidhom illum ta' daw qatt jien mattom volder qabel u qatt kważi ma taħseb fuqha. Qatt ma ħseb fuqha, issa di tal-tieqat niftakar issa waqt li qed nitkellmu fuq di letteralment. Naħliflek voldi raqqas biss fuq li tkellimna u qed niftakar qiegħed fil-bitħa ġiet flashback f'daqqa waħda ġitni. Kont waħdek jiġifieri. Waħdi ovvjament qed nara sħabi qed iduru jilagħbu u qed nara l-ommi ġo t-tieqa. Kienet ovvjament fis-sular ta' fuq fejn kien hemm il-klassijiet u kien hemm it-twieqi għal ġol bitħa. U niftakar qed nara l-ommi f'din nolli wiċċi u qed nara wiċċ ommi minn ġol minn ġol tieqa, eżatt minn ġol ħġieġ. U mbagħad skoprejt li kienet qed tiġi biex ovvjament. Kif ħassejtek inti dak il-ħin? Isni naħsat fl-istess ħin, taf kif għax. Illum il-ġurnata taf għalfejn. Żgur naf għalfejn. Imma ovvjament ħadd iruħ li rajta, l-ewwel naħsat li rajta u fl-istess ħin. Which familja. Which ovvjament, ommok u ommok. Vodri, mbatt thank God, ovvjament, mux tal-li għajt, mbatt tal-li. Mbatt ġejt kisa, mbatt. Kollok inglizati, mbatt. Kollok inglizati, u kullu abdomien, insomma, bl-inglizati, speċjalment ħuti, għax ħuti ma kurxit kalmu bl-Inglis id-dar, u xaħat kien iċempel l-homework jina fid-dar, kont ovvjament nitkellem bl-Ingliż, taf kif, sak bla matrita, ximbat inti ma l-studenti, ma sħabek. Kienet an everyday thing. Mxek. Umbat, pero, kellek tbiddel skola. Ekku, umbat bdejt nikber, again, bdejt nistragilja għax l-iskola ma stajċ. Ġizmin fejn bdejt nħoss toqol kbir, ma bdejtx nifhem xejn, vodri isu kull soġġett kien ħażin għalija, matematika, it-teachers jippruvaw jgħinuni għax kienu jħobbuni ta' vera, vodri niftakar Mrs. Muscat, tiġri wara kien ġi missieri, niftakar dat ngħidu form 2, vodri kont ġa fil-form, kont form 2, ma rridx naf, vodri blokkjajt moħħi għad definitivament. U għallu li mela, għax ovvjament ma stajċ nieqaf mill-iskola, għallu li mela mela għak ħajkollok tmur dak iż-żmien trade school. U jien ma kellix idea fejn ħammur.
U kienu jgħidu li isma mek ħatamel snajja, whatever, sajna vera ma konċ bnidem ta' snajja. Għax, voddirina, kienu jgħiduni tal-karta, voddirina. Ma konċ nafal xiex li. Din spiċċaj ġo skola ta' snajja. Din spiċċaj skola ta' snajja. Putartu mux għax l-studenti kollha ħżina, għax hemm min ħarġu kwalifikati. Ta' snajja mill-4 Però sfortunatament kien hemm ħafna, bħalma għamilti wara kollox, kienu jmorru hemm biex jevitaw l-iskola. L-iskola, iva. Kollha nammetti l-livell tal-iskola, fudri dak li kontet nagħmel jien form 2 u mbagħad tlajt form 3 hemmhekk. Kienet tagħmlu waħti fi grade 3. Niftakar għax qed ngħidlek kont nagħlem. Fudri l-edukazzjoni kienet. Jiena fil-li kont daf li hemmhekk ġejt champion ġejt, kont ngħaddi l-eżamiet kollox 100, ovvja, taf kif? Imma ovvjament ma kontx qed nieħu dak li rrid. U kont qed ovvjament. Inti dejjem ħassejtek differenti. Dejjem. U tista' timmaġina voldiri ġo trade school u moħħi fl-arti, moħħi biex impinġi, moħħi biex. Infatti qatt ma kellhom qabel xi ħadd li kien joħsib, pereżempju Prize Day joħseb iż-żifna jien pereżempju, voldiri immaġina tifel ġo trade school joħseb iż-żifna. Tista' timmaġina kemm light. X'kienu jagħmlulek? Konna naqla ħafna voddiri proġetti, skużi, kienu jobsqu li fuq il-project, insib skużi, il-bili voddiri fuq il-project. Jedduni, voddiri kont nati, dak iż-żmien għamilt epoka kważi 15, nati lira Maltija kuljum niftakar. Ħafna flus għal dak iż-żmien. U kien jiġu voddiri b'xi ħaġa puntata ma' dari, voddiri kien jgħidlek ma ttilix, voddiri kon nibżajn kon ma tilħadd, voddiri qatt ma tkellimt ma' ħadd. Imma mbagħad meta għadda ċertu żmien meta għaddew 15 ma stajtx ma nitkellimx. Flus. Tafi għażat għax ma kellix minn fejn ġib, jiena kont nitlob il-missieri nieħu ta' parzjalija u ovvjament jien kont intihom biex jiena kont inħossni sejf, qed tifhem? U mbagħad niftakar kienu ġew il-ġenituri, sur mast, ovvjament mbagħad kien hemm il-repercussions ta' wara x'bdejt nibża li daw ħajsibuni barra u taf kif f'dik kien hemm dik id-dilemma. Insomma, thank God. Imma daw l-esperjenzi li inti kont tgħaddi minnhom li tħossok differenti, isek ma tistax issib postok, naf li inti xtaqt mur titgħallem tisfen. Ekku. Però l-mama qatt ma. Meta jien kont inħoss dawn. Laqqas jien stess ma kont naf ġifieri. Vodri kont inħoss dil-biċċa xogħol. Imma ma kontx naf għalfejn u għal xiex. Però jiena dejjem xtaqt minn kont żgħir, vodri kont vera żgħir. Vodri ta' 7 naħseb 8 snin kont diġà nitlob l-ommi biex jien immur nitgħallem. Tisfen. Dak iż-żmien nisfen, però jiena għalija kien spettaklu. Vodina Inti entertainment. Dik dejjem kienet f'moħħi, vodina kon nara kulur, vodri kon nara xi ħaġa inkluża, mhux xi ħaġa kant jew sfin biss. Taf kif isu kon nara kollox. Imma bħalma jiġri meta inti biex tigranfa ma' xi ħaġa, is-sfin kont nara xi ħaġa movimentata, kont nara kreattiva u ovvjament kont ifissajt fuq is-sfin. U dejjem xtaqt immur ġo akkademja, u dik kienet il-ħolma il-ħolma ta' ħajti. Ġali qalbi ta' meta tgħidli li għada l-ħolma. Infatti, ma nafx hekk hux ħan nantiċipa u da, imma illum u kombinazzjoni l-bira stess ġejna f'dan Vodri nirringrazzja l-bambin m'għandix fom biex nirringrazzja sa fej wasalt illum. Qatt ma kelli managers, qatt ma kelli l-ħadd, ovvjament kelli nies li jgħinuni, speċjalment il-mara tiegħi li sapportjatni eżaġerat. Imma inkun f'kunċert ikun hemm eluf ta' nies, kulħadd iċabċab tisma' lajjat, tħossok tajjeb, imma deep down xorta ħoss dik il-kaxxa dik it-toqba sewda, taf kif? Vodri
isni Għax ma morġ akademja. inħossni, U isni qed nagħmel xi ħaġa U li x'jgħidlek leħnek, x'jgħidlek, naf ta' xi. inħossni minix professjonali, taf kif? Għax ma morġ għall-akademja. Isu qed tagħmilha. U qed Fossok semmejtlek il-bieraħ impostur. kombinazzjoni. Isek impostur, isek. Eħed, il-biċċa li tipprova telba. U n-nies jgħidulek sal-bieraħ stess voldirina nkun ġo post, ovvjament ma nsemmiex biex ma biex iklami. Inkun ġo post fej da literalment ikun hemm ħafna barranin, ikun hemm Maltin u miktar barranin, iżda ħadd ma jafu minnu ġejjem u x'jagħmlu ma jagħmilx. U din il-fatt li jitla da ikollu l-gazz li jiġi qudiemi u jgħidli għandek leħnek tal-ġen jew oġobni leħnek, jien dak il-ħin naħares leħ. Fis-sessin qed napprezza dak li qed jgħidli għax imma taf li qis ninħossa palma tixħat inti tajdlu l-lajt nissema t-tili, taf li ma nħossiex dik. Inħoss sa grazzi qisu l-livell. Imma li tal-lajt nissema ma nħossiex. U dejjem kont sal-bieraħ stess u tkella suġġett rġajt tkellimtu vol-diri, taf kif? For the problem, it's a psychological thing. Inti li jiġri u għali it's called your inner child. Dak it-tifel zaħir li jgħataw li dejjem xtaq imur akademja u qatt ma mar l-akademja baqa minn għalih li għax mhux ħajmur akademja mhuwiex tajjeb jew ma ħaqqux fej wasal. Dak li nħoss ana qasissa. Din hija dak li nħoss. Inti trid titgħallem tfiq dik il-vuċi li lilek meta xi ħadd jgħidlek proset kemm minn bravo dik il-vuċi li tgħidlek imma ma morx l-akademja, allura inti ma ħaqekx. Bżonn kważi kultant mhux ħanajda, imma kultant nistax nuża l-kelma. Kultant tħossi nies ma titnejku bik, taf kif? Dak huwa l-element. Imma taraf li ma jkunux qegħdin jitmekku. Le, żgur li le. Taf li inti qed issawwat lilek innifsek għax inti għadek ma you did not heal. Għadek ma fiqtux dak it-tifel, dak il-jien. U għamilt affarijiet u għamilt programmi u televizjoni, u nkun kemm jista' jkun professjonali, nkun u nibda ngħid ma xi ħaġa hemm għax kieku ma żalzaw, kieku ma għamilx jien illum il-ġurnata għamme full time. Voddina fil-li xejn, u fil-li ġejt full time. U kemm hawn nisbħalek. Ftita u għax Malta huwa diffiċli biex. Eżatt li u trid tkun full time. Nibda qisni nuża dan bħala serħan tipo bħala isma' sinjalli hemm xi ħaġa għalfej qed teżeġera taf. Poġġi naqra ma dik il-vuċi l-għandek f'moħħok, all right? Li ngħidulu the inner critic, that's the inner critic, the little child. Għandek bżonn tpoġġi bil-qiegħda u bela teha, għajd isma' għandna bżonn nitkellmu waħda sew jiena u int. Tkun diffiċli tkun diffiċli biex mhix xi ħaġa bodri ngħaddiha. U imma deep inside u l-lum li nitkellem fuqa speċi ta' taf kemmi normali di. Taf kemmi normali. Issa nibatlek. Imma tħossok ila. Issa nibatlek li u ħara naqra. Għax kulħadd jiena ma nemminx li għaw persuna waħda fid-dinja li m'għandix dik il-vuċi li tmaqdara jew tgħidilha minn tixtajjeb jew inti ma ħaqekx. Sforz tal-affarijiet li naddu minnhom meta nkunu żgħar. Inti taf fejn wasal. Le, u naħseb issa dik hija l-ġlieda, taf kif? Ta' dak li nagħmel, ta' dak li nħoss. Wasalta against all odds. Naħseb dak li nħoss, naħseb dak huwa it-tremmer, allora kull inch jew kull ħaġa li kritika pereżempju mux għattajt ma naċċettax ta' kritika kostruttiva u da, voddiri anzi. Imma, ovvjament, uħossa deep down, ma norix li t-nħoss. Baddik il-vuċi tajdlek, ettara. Dik iku mort l-akademja, ma konx maqdru kek. Jo ma taf kif, voddiri, ma isni dak li naħmel. Ħlifa għasfin studijajt ftit, allora għasfin uħosni ktar sejf mil-kant. Taf kif, Żgur, sfin, infatti insalva ħafna mill-kanti għaj bisfin, palma ġrali l-ewwel darba li ħadsem
fil-Malta Song, jiena fil-Malta Song probablement l-ewwel darba li kantajt. Ġifinti f'moħħok minn għalik li taf tisfen iktar milli Jiena taf li tkanta. sfin, eżatt, is-sfin. Ma nafx ta' ma huwa mhux salva- ħanajdlek iva Le, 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 ma inti ekku, f'moħħok hekk. Għas-sfin tal-limt. Tallimt, għara f'moħħok la Imma kant qatt ma tallimt. tallimt ħliftit, ovvjament l-lum ġurnata ħadd u għandi l-bibtejn salmenom minn hawnhekk. Il-Granu l-Pem li tawni ħafna. Il-pjanisti għaj Konrad li naħdem miegħu. Vodri dawn huma l-iktar nies li tawni ħafna informazzjoni u allura bla ma trid u ma tibda isek. Imma ħafna mix-xogħol li nagħmel huwa self-taught u self-training, taf kif għax imbagħad jiena ma nkunx aċċajt taf kif bla ma trid. Imma naħseb din hija konċidenza, issa ġlieda bejni vodri dak li nħoss bej dak li għaddej minnu. Taf kif vodri kienet dejjem kien hemm żmien fejn mietet ma ħassejtix iktar, speċjalment meta kelli tfal jew meta waqaft. Fimt? Fil-fatt jiena xaġa li ma kontx naf, sorry waqaftek, xaġa li ma kontx naf, li inti u Nadine għal 13 sena kontu champions ta' Malta fil-ballroom. Konna undefeated champions. Ma kontx nafa di jiena. Eżatt, aħna. Għal 13 Jienu sena. Nadine intqajna vodiri konna Nazar ta' 16. U ħanerġa' nidħol hawnhekk. Inti kif għalaqtejtin Jien kif laqtajt. u kellek il-flus. Kif ħdimt l-ewwel paga, tlaqt mort nitgħallem ħadd l-ewwel lezzjoni ta' sfin. Jiġifieri għara d-determinazzjoni, għara l-passjoni. Minn dejjem ritt li. Imma ovvjament mbagħad bej bullying, bej kont nara ħafna affarijiet differenti milli qed ngħix. Kont Iżomet li lura. domanda. Iva. Kont qawwi dak iż-żmien. Iva kont. Meta mort Kont, titgħallem tisfel. żgur, kont. Kont qawwi. U kienu Jiena minn jaqtawlek dejjem kont qalbek. qawwi. Inti big boy. Kont. Big boy, Kont. big boy. Infatti, għadni, jena għax niprofa noqgħod attent, ma għadni big boy. Infatti għalek isni ma konċ noħroġ all out, għax konna fil-li ma kellix di ideal figure. Imma mbagħad isu ġi żmien, isu meta kelli 17-18. Meta qbatt in-Nadine, mbagħad isu qbatt. Mhux għax kont imma naħseb bl-istess training ta' sfin konna nżommu l-figura ovvjament. Konna trejnaw ħafna, konna trejnaw 4 sigħat, jien kont fissat. Jien kont Hitler, fodden Nadine kienet supportini jekk deħlin il-belt nara li qed timxi fuq il-linja. Jien kont ossessjonat fil-break ninżel fix-shelter, kellna shelter ix-xogħol. Kon naħdem f'kumpanija ta' shipping dak iż-żmien, kon ninżel u noqgħod nitrejna fuq il-madun fuq il-linja tal-madun. Għalfej taħseb di l-ossessjoni? Għax dejjem rid nitgħallem. Għax taqt, you wanted it so I bad. wanted to be so professional. I wanted to be a professional. Min fej taħseb ġiet Ma nafx, din ma nafx. il-fissazzjoni li biex tkun professjonali f'xi ħaġa bil-fors trid tkun tallimta ġo skola. Ma nafx. Min fej ġiet? U llum isan minħabba social media tiġri din, vodri filli kollok xaħat fuq social media barra tiġri, xaħat joħroġ song jew kollu leħnu partikolari, bum, u jmur viral li spiċċa popolari, vodri tiġri. U jiena ġara fil-realtà xina kont nisfen, whatever, jiena I got my popularity in 2005, wara Okay. l-Malta Song, ovvjament. Ok. Vodri emmek jisu bdiet liktar minn 2005, beda dan il-kumbat. Taf kif, għax kon najt, imma daw xinu ma jaraw. Taf kif, xat jaraw, ma doffi, so għat maraw xej vera, imma vera xin forsi n-unka raġel li nisfan unkanta. Taf kif. Għax tant l-istima tija kien nifsek kienet baxxa. U imma dejjem jien, anke voddir dejjem xtaqt li kolli l-istħarriċ. U probablement di kienet anke l-iskola, voddir għalek jiena blokkjajt li nifsi minn fomtu, meta ma stajċ nifhem iktar, flok daħal xaħat jgħini probablement u jtini iktar taħriċ u whatever, jien blokkajt, voddir moħħi waqaf jaħseb. Ma stajċ naħseb iktar, ovvjament bdejt immur ħażin fl-eżamijiet. U għalhekk rid isni noħroġ minna l-biċċa xogħol. Unfatti kif imur trade school, mbagħad moħħi isu reġa' għax ovvjament kienet faċli għalija biex nerġa' nibda naħdem u kien easy. Jista' jkun meta kont l-iskola u bdejt falli, isek bdejt tħossok
li m'intix bravo, m'intix Mela, żgur, intelligenti. definitivament. Allura- Mbagħad fejn sħabi, llum kważi sħabi kollha. Allura inti Biss insemmilek daf da friġġieri, kollha avukati, kollha l-istudenti kienu miegħi. ġorra miegħek di. Kollha gradwati. Ismani naqra, allura inti mbagħad bqajt ġorra miegħek u issa llum il-ġurnata minn għalik li jekk ma titallimx u ġib il-kwalifiki, mela ma ħaqekx. U jiena ma nistix ngħid, ma ngħidix bi pride, imma ngħidha biex hekk hemm xi ħadd qed jisma' barra jagħmel ħiltu jagħmilha jiena m'għandix O-level imġidden, u jiena Għas-CV m'għandek Għas-CV m'għandi. Għax dik oħra, budina dejjem ħdimt, ma jindu qatt ma ħdimt trade. Budina bdejt il-license le għaxxej. Fil-prattika biex nitqu ftit, voltin niftakar kenna, għax inti l-ewwel sena jkollok biċċa minn kull trade, budit waħal madum, upholstery li ma jindu kien joġobni u kont port mhux ħażin fih l-upholstery. Imma tal-madum per esempio niftakar mort waħal tħajt, by the time li mort tat-tisser li lest ġi biex jara l-ħajt ovvjament kien kollu mal-art. Tista' timmaġina. Buddiri kont gravi. Buddina mbagħad ħalt fl-elettriku minħabba l-papa. Kont bdejt nagħmel mbagħad mill-license għamilt l-electrical fitting, niftakar ġi l-eżami u kelli winding ta' mutur, niftakar u ma kellix idea minn fejn nibda. Buddina tani l-board, dritt tajt il-wires u rġajt tajt il-board lura. Voddiri, ma kienieċ fija, jien dejjem kienet komunikazzjoni li kien fija, taf kif voddiri. U dejjem tħalt jien qatt ma ħdimt b'CV. Voddiri probablement naħseb darba li għamilta u kienet vera bażika. Il-pija kull fej ħdimt, bħalma ġara l-ewwel darba li tħalt l-iskola, dejjem naħseb kien hemm dil-konċidenza u dejjem isni spiċċajt użajt il-personalità tiegħi. Budidem isni tajt ursini probablement. U tistinka mbagħad kun fejn tmur u ovvjament mbagħad jiena once nitfala li ma nkunx irid. Mhux hekk. Budiri kull fejn budiri għamilt biss 13 sena naħdem shipping u mbagħad kont travel agency. Ġifieri. Mbagħad dħalt f'kumpanija ta' telekomunikazzjoni, budiri kont ħadd worker of the month ma nafx kemm il-darba, budiri. Le kont nistinka ovvjament għax qatt ma rrid inkun dejjem ħassejt li rid naħdem, taf kif, dik ir-realtà, bodi anke jien bħala artist għalkemm dejjem ħassejt dil-biċċa xogħol, dejjem rid b'xi mod dejjem rid inkun sew li nagħti gost in-nies li nkun nagħmel xi ħaġa innovattiva, infatti dejjem ovvjament għalhekk użajt isfin mhux ikkant biss biex dejjem nkun innovattiv dak li nagħmel u probablement dak li ġab l-suċċess, il-novità li ħriġt bija. Għax inti kif qed tajt inti spiċċajt erbaħt il-Eurovision literalment. Għatmar baħtu ma d-mux Le, ma tħalt ġejt it-tielet. Żgur. U ġejt it-tielet. It-tielet il-raba dejjem finali, għamil 8 snin dejjem ma. Pero spiċċajt, li rritnajt li spiċċajt tagħmel Eurovision għax ħriġt 60 sekonda, inti kont tagħmel koreografi ta' sfin, u mbagħad. Mela aħna li ġara biss lek biċċa. U di wara li aħna tajna ħajjitna sfin, jienu Nadin. Ovvjament konna noħorġu ħafna flus, konna nofqu ħafna flus kostumi, ħin, u rajna, issa ma baqgħetx vjabbli għalina, konnet nikbru, ovvjament iżawwiġna u għad nisma' nagħtu ħajjitna sal-familja, xtaqna tfal, u deċidejna nagħtu ħajjitna tfal. U isu moħħi s-satilja, issa ċettajta, jiena, Nadin ukoll, u kellna tfal, insomma, u sakemm kellna tfal u dejkbru tfal, isna qastajt kast, kemm jien qasna din. Kontu busy. Konna busy, insomma, ftaħt business in Nadin, jien dak iż-żmien, Nadin hairdresser, ftaħt la business, ftaħt la salon, dizinjajtu jien, għamiltu kollu jien, ovvjament, għax kienet il-mister tiegħi. U konna sejrin sew, mbagħad insomma Nadin qabdet pregnant, kellha pregnancy ħażina ħafna, meta kien għal-Craig, vodri kien sajmut Craig. Jiena kull ma nagħmel dejjem kun hemm struggle, dejjem. Ma qastemmina vodri. Imma diridu tittiqaf tajda, ta? Imma ma temminnix hekk ngħidlek vodri. Imma tittiqaf tajda. Imma kull ma nipprova nagħmel, kull ma nipprova isni nagħmel għall-aħjar, dejjem insib
tajd li mhux kollox ikun hemm top dejjem. Imma you don't believe, even in simple things, taf kif it's my li drajta kważi, isni drajta. Ovvjament kellna nagħlqu l-ħanut, kellna nagħlqu l-business, għax Nadine kellha tieqaf. Immaġina wara sena, kont għadni ġbart naħseb li faqt fil-ħanut. Anyway, l-ewwel familja, tfal. Insomma, to cut the long story short, bdew ġejjin ħafna kantanti biex nagħmluhom koreografija waqt il-festivals. What well, let's give it a try. Biex ta' ftit ħin jimussa nider, kemm nagħmel koreografija u that's it. Fatti kont nġibhom id-dar għandi, voddi kont nagħmel koreografija, ħafna kantanti naf, speċjalment Never Refalo, Romina, dak iż-żmien Mammo, Lawrence Gray, niftakar darba minnhom. U kon nispiċċa mmur magħhom daw il-festivals u konna sabiħ, taf kif iżek ma trid. U daqqa kien jgħidu u ovvjament biex nispjegalhom il-koreografija kont nispiċċa nkanta magħhom kien jgħidu li lallu għandek il-vuċi. Kien ma biex ninqedha tipo taf kif dom jinżaffin. Li ġara fis-sena 2004 kien ċemplu li MND Management dak iż-żmien, ma nafx illum hekk għadhomx massimo żelmuna mhux jeżistu, kien qal isma' ridek tagħmel koreografija għal Main Act ma' Claire Balucci. U jien għatlu dak iż-żmien kien xi ħaġa kbira, taf kif għatlu okay, għetna fiħan nibda insomma minna tema ta' James Bond kienet, Claire Balucci kienet organista partikolari, bidea u b'saqajja kien imma jaħdem bl-elettriku, kien organi partikolari. U konna insomma d-tema ta' James Bond u rriduni noħroġ, jien ma rridx noħroġ, ma kontx fit biex noħroġ. U ħriġt l-aħħar laqqas minuta probablement, ftit sekondi. U kif riċtem barra niftakar u nara kien għadu jisir il-belt, u niftakar il-nies ħassej dak il-xismu ta' n-nies kon għajt dik l-orek dik l-enerġija li dejjem xtaqt, ovvjament, u di dejjem xtaqta, mux għax qatt ma ħatta mis-sfin, imma fis-sfin ma kienniex qatt ma kont fuq stage ek kbir b'dak dak il-kobor. Ovvjament fuq xi ħaġa nazzjonali wkoll għax dik kienet televised. Għattek jgħidu l-sena d-dihla nerġa' nagħmilha. Murajd li l-sena ta' wara kelli nkun hemmhekk bħala kantant u nispiċċa kważi arbaħtu u nispiċċa f'tielet post ġina kull ma kont 21 marks away from Chiara li nirbaħ il-festival. Voddi I was so close biex nirbaħ il-Malta il-Moti Selection, ovvjament nirrepreżenta l-Malta. U minnem vodiri beda kollox. Splodejt. Letteralment asna fxlaqatni vodiri. La-għada tħanna l-belt. Vodiri tħanna mir Republic Street. Fil-li ħat ma jafek. Eżat, tuħriġna minn Street, għas flaħt. N-nies ma flaħtomx. Vodiri kelli, I was overwhelmed. Vodiri kelli public fright. High-tech. Fil-bidu, għajna ħobbom n-nies, għajna ħobb n-nies. Imma fil-bidu kienet change kbira, speċjalment għal jew Nadine, fis-sens li jienu mbagħad bil-motu maqsa bdejt nidda bdejn hu gosbija, l-attenzjoni kulħadd hu gosbija. Imma Nadine mbagħad isni tlaqta d-dar, dampjajta d-dar bit-tfal u kien diffiċli ħafna, fuq anka żewġ tagħna, fuq kien kont żgur, dak iż-żmien qas repertorju ma kelli u xorta kont immur inkanta, fuq kont nagħmel shows b'żewġ kanzonetti biss. Fuq tant kien ju kienet b'saħħitha dak iż-żmien illi anke biex nagħmel lilha biss kienu jistidnuni. Taf kif? U Nadine id-dar bit-tfal. U Nadine id-dar bit-tfal, ovvjament bdiet tiddejjaq għax aħna konna tnejn Limelight u m'għandix tort. Ovvjament dak kien żmien jien kont amejt, ma stajtx naraf x'qed tħossi minħabba l-fatt li jiena mbagħad tismat ġitni pedina tajba darba għatħan irkab il-vapur, għax indem xtaq li naħdem. Il-ħolma tijak, taf kif? Vuddiri, is-again, xorta f'moħħi kelli dal-ħsieb li jinesma biex nkun full-timer, li tkun irrit namel l-eżami, irrit naddi. Vuddiri, xorta kienem. Imma laġġet l-opportunità, ma rridx norqot. Immaġina għamilt l-ewwel, vuddiri diplomant għatmatta, kiku għaw Christian Borch,
probablement tafu, pjanista bravissimo. L-ewwel ma ħdimt miegħu New Year's Eve ta' kumpanija partikolari għaw Malta kienet miegħu. Jiena bdejt naħdem l-ewwel darba tiegħi, immaġina. New Year's Eve. Sa 11 nofs, sa qabel ma ħadna l-break, jien kont kantajt ir-repertorju kollu tiegħi. Sa tant ma kontx naf sibna waqafna. Ħadna l-break sibna waqaf daqshekk xogħli. Qatt tista' tkompli l-band jew whatever. Morna l-break għalissa f'nofs il-lej, ovvjament, naqs 5 nagħmlu l-countdown u komplu. Għatlu, inkomplu jien, għatlu, jien m'għandix iktar kanzunet, ma nafx iktar songs, san kanta. Għalli m'għandekx iktar songs, għalli le kif jista' jkun. Għalli sa nagħmlu ġdi kienet ta' kumpanija kbira, ovvjament għadha teżistillu. Ma kontx taf inti li wara nofs il-lej? Le, ma kellix idea. Dik kienet l-ewwel darba tiegħi, ma kellix idea. Ovvjament daw qabduni għax ġej Anvil. Taf kif? Għatlu Chris, għatlu għabaddoq li trit. Għatlu ħalli fidi. Għatlu għabaddoq li trit. Uniftakar bdejna bit-tarantelli, noħroġ man nies nżeffi, nomilhom il-passi jagħmlu bħali, u ngħid pereżempju la, u jagħmlu la, għoddejjin li da, u nagħmel sija bil-ħin, mankanta s-song imġidma u żammejthom hemm jisfnu li raġgħu qabduna sena ta' wara. Tista' timmaġina fuq And that was my kick-off. Dak kieku ma kellix il-gazz nagħmilha dak iż-żmien probabbilment, kieku ma pajċ għaddej. That was my start. Vodri għadna nsemmu għasallum, vodri kieku għaw Chris Borċ, jgħidilkom għax ovvjament. Issa, ħan nistaqsik domanda. Liema akkademja taħseb kienet talmek tagħmelek? Jiena li tmur dejjem barra minn xtulna. Liema akkademja taħseb kienet talmek tagħmelek? Probabilment jien kont immur x'imkien l-Italja, jew x'imkien l-Italja. Le, m'intix qed tirrispondini. Liema akkademja taħseb kienet talmek li f'mument bħal dak inti tuża il-kreattività kollha li għandek fik, it-talent li għandek fik, this entertainer li għandek fik, mem lebda eżami li inti kien ħajsaqsik. Mela, jekk wara nofs il-lejl repertwar tiegħek spiċċa kollu, x'taħseb li tagħmel? B, ma ħan istudjax, dik ħansiba fi ktieb. Liema akademik li ħatalmek? Le, jiena naħseb għax bl-istess It was all you. Yes. It was all you. Dak minn int. Bl-istess għax li kelli. Bravo int. Vodri, dak il-ħin ġejt ovvjament dan ma stajx nam motiħor. Imma forsi ħatiħor kien jipanik. Yes. Kien jitla. Kien jidoq l-istess affarijiet. Le, u ma kienieċ, mux għatnajt. Mux faċli. Għax għamilt sija, vodri b'msarni. Vodri imma ara. Vodri u seħħet. U naħseb dak kien propju il-vjaġġ mbagħad illi qisu ta' nispinta biex mbagħad inkompli u vodri minn hemm dejt. Le, u ma rridx nistemma li minix sodisfatt jew minix grat għal dak li għaddejt u għal dak li għaddej minnu, vodri għax. Imma man inkun giddiebek ngħid illi ma fetwani xejn kella ma nħossix deep down, issa biex ta' għandi t-tfal, għandi d-dinja bihom, familja tiegħi vodri. Kantajt kullimkien id-Dubaj, l-Awstralja, kullimkien. Rġajt issa sensifer, rġajt sejjer, vodri m'għandix. U naħseb dak jibda jżomni. Imma tnajlek vodri qas is-safar, vodri ġo post fejn għamel il-gigs, ġo post żgħir, ikun hemm barranin jiġu fuqi. Ngħid imma daw żgurra u xi ħaġa biex qed jgħidu minna taf kif min ħajitla. Għamin inti tkun barra, ma tafx persuna u tmur taffaċċa. U niftakar ommi għal-ħafira kienet tgħidli. Ma tantx konna nitkellmu ħafna fuq hekk, imma dik kienet qaltili, ibni jekk jiġi xi ħadd u jiġi jgħidlek proset fuċċek, apprezza. Kienet tgħidli għax jiena m'għandix il-gazz li mmur ngħid proset il xi ħadd. Ommi, voddi kien niftakara ċara. U baqat f'moħħi, taf kif dejjem baqat f'moħħi. So il-fatt li ġħat fuqi, I feel grateful, of course I do. Fim, vodri, u l-lum, mill-ħar darba tkellimna u sirt, enitnina dan aċċetta naqra iktar, taf kif, vodri, sirt naċċetta. U jindiġa kelli dat dibattitu vodri ġili tkellimtu ma' Glenn u ma' Pam. Issa Pam, u minn kulħadd jaf, vodri, għalija
she's a guru, taf kif, in vocals, il-tarif li tagħti. U stessu kol voldiri sawatni, voldiri taf kif, voldiri tajdli għax inti, you're too hard on yourself. U marħobx inkun jena I hate to be petite, taf kif, voldiri marriċ il-ċaħat, jien marriċ nis jitħasruni, marriċ nħosni, taf kif. Imma għaddejt minn żmien li kont ma niflaħx, taf kif. Kont ħanajdlek di affettwatlek is-saħħa mentali tiegħek. Namma ta' kont żgħir, salvatni ommi fir-realtà, voldiri minn kont żgħir. U hekk tgħidli għax askon naf, wara ovvjament skoprejt. Imma jena mill-żmien voddiri marit mentalment, voddiri d-dar, norqot, ma mux l-iskola. Kienem okkazjoni minnom niftakar kont ħrix ma sħabi morna ġurnata baħar, jienu ġej lura d-dar, voddiri jien konna qot aħna għanna l-forti taf kif, u għanna lejti, kont sajt naqbadhom it-nej, qabat lejti niftakar, issa l-forti kienet l-aħjar għalija, kont iktar viċin. Kont qabat lejti, ritni għaf, ovvjament, ġo stage, ma flaħċin bil-wifqa ta' faħna, dak iż-żmien kienet mhux push. Tiġbet il-ħabel, ma fxek għandhom xek. Biex id-doqlampina biex taqaf fuq l-stage, vuddil pajtila rabat, kelli naqaf ġo stage u nimxi għalura d-dar. Imxawat wara ġurnata xemx. U ma niflaħ, vuddil mort d-dar niftakarni, tfajt fis-soddar għad. U jek tħares lura ma tafx għalfejn kontet ħossok daqsek mitluf. Jien naħseb koinċidenza ta' ħafna affarijiet. Vuddiri l-iktar naħseb waħda prinċipali għadin. Għax kon naħseb li miex problema għalija, vuddiri jena kon naħseb li din miex problema, kon naħseb fuqa, imma ma konċ najt li taffetwani mentalment. Tifhem, vuddiri tant kienet ħaġa li xtaqt immeħe kienet, għax ovvjament għadni sal-lum jien insegwi, parma tkellimna għadni insegwi programmi tal-akkademja, vuddiri films tal-akkademja, vuddiri dak kollu li għandu xaqsam akkademja, vuddiri taf kif għalija li nara student ħireċ minn klassi diħel fuħra. Imma it-tini jek asnaf, isu bħal jinnaf, isu bħal meta xat jara xi pasta, taf kif. U daqsek nassoċja, għalija ja xaħġa. Taf, nispera li meta terġa tara dal-podcast tinduna li dan huwa sforz li inti ħassejt li fallejt l-iskola. M'għandek CV, m'għandek show level, kellek tmur trade school għax ma konx sejjer tajjeb. Allura inti tkun qiebes ħafna miegħek innifsek u tajt dejjem lilek innifsek jekk jiena ma ġibt l-eżamijiet mela jiena. Ma ġibt trade school ħafna li gradwaw miegħi, vuddiri mhux qed ngħid għax it-trade school kienet ħażina. Ma nafx. Il-problema jien kien, mhux l-iskola. Naf. Ma biex jaraw nisabi li kienu miegħi. Vuddiri. Imma kien fatt, vuddiri, mħabba l-edukazzjoni kienet fatt. Le, u naħseb kienet konċidenza, naħseb di kienet parti minn li dak li kont nħoss. U taf ma ta' tkun isak ma tkunx taf eżaċċini, bud inti tibda tħossok għajjien, tibda tħossok askon naf li marda fi realtà, taf kif voddiri. L-lum sirt naf nikkontrolla, voddiri sirt naf nittakilja u nilab il-loba. Voddiri, mux għaxaddit kompletament, imma Le, sfortunatament saħħa mentali mhix xi ħaġa li jaddilek. Hija xi ħaġa li trid tkun aware tagħha u ħsiebha. Hekk, fil-right. Filgħodu, ċoe ma tqumx filgħodu għax ma tkollok sabti tqum. Min hemm ninduna. Naħseb għadda l-ħin. Għaxin nishtiq inkompli inkelmek għax naf li inti meta mitet il-mama bat il-familja kollha mortu tgħixu għand il-mama u naf kemm ħadd ħsieba u ftit ma dawk in-nies li forsi lesti jagħmlu hekk għal ommhom. Tajt kollox u vuddiri tlaqt ix-xogħol, għamilt sena ngħix magħha, kont noħroġ għax ovvjament jien kont naf li kienet tkun it-tmiem.
Noħroġa, wheelchair, baħar, fejstajt ħatta, niftakar kon daħħalt tal-belt kienet iżda daħlet imkien ġdida, kienet għada għatmaratu lest, vodiri. Ovvjament waslet il-ġurnata u jena kon naf, għax grazzi għal-hospice. Kienu informawni x'kien sa jiġri, kont nkun naf sa jiġri. U niftakar qabel maħatta l-isptar dak il-lejl, kien lejl kifer eżaġerat. Kienet bl-aħħar ftit enerġija kienet afsit li idejja. U tant kemm żajt, isejna għaddejjem kont waħdi magħha. Ma tant kemm żajt li ċempit il-mara u l-loħti dak il-lejl. U kont jien eżaġerat, vodjament lejl magħha, żbaħt fil-ħodu magħha. U mbagħad niftakar kelli recording recording kien joħroġ live, ma kon rekordja ħol of senar. Kelli programm. Tibqa' dej. Kelli neqpa' dej. Ovvjament programm aħna tal-ispettaklu, mhux vodiri taf kif, vodin Smile on your face. Isu xejn, xejn. Minn ġewwa tkun. Taf kif, qatta. Talbitni biex neqpa' magħha. Dak hekk xi ħaġa li vera iddispeċini għadni hekk naqgħad dispeċu tsallum. Imma li ġara isa b'xi mod irpiljat il-mami, ħadet ftit ġeli u irpiljat u jingħad tkun in denial, taf kif, u kon naf li waslet, imma kont in denial. U allura għattila ħammur nagħmel il-programm, għattila u nerġa' niġi, I promise, għattila ħammur il-programm u nerġa' niġi. Għartli pa' miegħi, u ma stajtx, ovvjament, inti taf. Commitment. Bħalma tlek il-lum, so I know what it means. Commitment vera. U ma stajtx inħalli, Mark li konna programma stajtx inħalli ħanajdlu minix ġej fl-ħar momenti, taf kif bil-mistednin, il-band, kulħadd jippratika il-mużika, taf kif. And we owe it to the public. Taf, eżatt. I couldn't not go, taf kif. U għammi kienet għatmut. So kienet diffiċli ħafna. Niftakar għamilt il-programm u ma kelli xabta timur isptar ma kont sejjer, tant kem kont tajjen, għax biex taxa flaxja kelli tiġ. U niftakar t-għam għasna fekk immur xole, ma qsu xaħat, għalli isma minni mur. U niftakar mort l-isptar, nsiba kienet, da kważi, kienet iżamet l-uf, ovvjament kien l-lum skoprejt li aħna l-moħ isu jerħi ċertu likwidu biex jikkalmak qabel ma tmut, taf kif? U kienet nasseb għaddem dak il-periodu, dak il- u għattila inti alright u bajna maluqin issa għalt ridet tajdu mux ħazin, ma kienx tajbu ovvjament. U niftakar ma komplejċ nkellem għax rajta li ma tiflax titkellem. Fejn minnom ġiħija u elbnija u għattila ma għax ovvijament kien zarħin la rusa kienet diħla u jinkod għadni l-isplar u għatħammuna qabel mqarna minn nofsija nistriħ fil-karozza biex mux għallaqas għum saħti biex għamil it-tieċ taf kif għamin tieċ l-lum mux kem t-murt kanta u għal-sforz kollu li t-għajjem in-nies u għattila ma għattila ħaj kollu mur, għattila ġand it-tieċ, għattila ħaj kollu mur, għattli mur imri, għattli jenoħbak. U da kollu ħark li mla għattli, ovvijament mort it-tieċ. U għamilt it-tieċ ovvijament kondet nitkellem fuqa, xin isna ħassejt, maġġajt inse, maġġa fil-break ċempilt loħti għattila Ommi zgur kella tarħira tal-mawt, zgur għattila smajta. Sattan toħti kienet taf biex ma tellarmanix, bdiet isat tmerini biex jena ma neperikjax. Naslu għat it-tieċ, għat namlu xemx fej kull ħattet jitċajta jena tinkompli. Miskina Nadin ġit tiġri għalija, ovvjament ommi kienet ġa mietet. Ġit għalija Nadin, għax kuku għalu li zgur.
kont insoq minn fuq il-center sir minn fuq kollim kien kont għaddi, żgur. Kun jafu li jena kont miġnu fuq ommi. U niftakar ġitna din u l-post fej konna ma setax titħol u għamlet sinjal il-maestro, il-Paul Borch, nżallu minnaw. Il-Paolo Borch għaw tal-versi daj biex niftehmu. U ħabbat li fuq dari għalli il-mami. U dak il-ħin sibtu għalli għallom l-arus biex tkanta xemx. U bat il-mike u għamiltu la maħalqa biex tkanta. Konnet għamlu xemx taf dak il-ħin li tqabbat is-sfin. U raġabbat li fuq dari għalli il-mami. Għabert l-għak dak il-ħin ġejt inse, niftakar tablet bil-ritrat taħħa, ħallejtu għem il-ħin kollu, fudir għax kont ħassejt. U tlaqt kollox fudir kalli l-wallet, basket, tlaqt kollox. Immur l-istarin kollox il-lamta, tintektek kienet Blue Word, fudir l-axħar Word fuq net, niġri. Ovvjament jinsib ta' mejt, kienet ġa nieqsa, moħti kienet emabli. U niftakar ħallit li għajnija kienu miftuħi, waħda minnom x'kienet bati. Kienet bati waħda minnom inalqet. U l-aħra kienet miftuħa. U kif mort ovvjem bdejt ngħidilha, għax nafx kif jizan kollok il-feeling li ħadd kelmek lura u tant kemm għamilt magħha, tant kemm provajt nżomma, happy għax kienet batiet kien la. She was a miracle. Patient. It-tobba kienu jħablu rasom meta noħodhom jinaf għal-qalba, per eżempju, kienu jħokku rasom għakkadux il-medicina x'kien sa taffetwa għal-kliwi, u mill-kliwi. Kella ħafna affarijiet. U mbagħad għattila ma striħ, u niftakar għalaqt l-għajnejha. U dik l-istorja taf kif, imma xort għandi dak il-rimors ma konċem taf ix nibda tajt min jaf, jekk tajt xi ħaġa, min jaf hekk. U għaw min jgħidlek biex tisriħ kienu għalu l-isma aħjarek għaxek telqet biex ta' mux batit biex titlaq isma kien jamħat u telqet taf kif. Ma fxek kiex ta' konzolazzjoni imma taf kif. Dik hija l-istorja. Il-mami. U zaħir, vodrina zaħir, mommi kont nibżik tal minn ommi mill-missiri, vodjax tant kem kienet id-disciplinata. Li minn jaf kem garrejt u kont nojdru, minn jaf kem xtaqt affarijiet, fimt? U ġejna. Għax għaddejna ħafna fl-imkien, taf kif vodri, kien sefer Libja u minn mardet, noħsieba minn ta' zaħira, taf kif vodri. Ma kienet mara b'saħħitha. Kienet mara b'saħħitha u baqgħet l-vodri kienet sal-aħħar nifsijiet baqgħet u baqgħet kelmitni vodri sal-aħħar ftit ħin. Baqgħet. Sorry. Le, jena ħallejtni bla klim, għax ovvjament hija esperjenza li u jaddi kemm jaddi żmien isu naf li you lived it again now. Għamilt ħafna żmien kont per eżempju naf kultant żmien jew meta tal-qabel kont intella social media. Tajd li ħadd ismewwi le ma isni b'xi mod kont nistrieħ intella social media kont isni nistrieħ. U mbagħad kemm xi ħadd kien qal li isma' ħalliha tistrieħ għalli toqgħodx ittella. U isni asnaf, isni smajt minnu, taf kif isni għat vera. Tipo, nitlob jena u nitlob kull jum nitlob għalija. U konnajt imma għalfejt inta la social media, taf kif isni għalfej, taf kif isu. Jena għalija jek għandek għabtit it-tilla social media. U isma pajċ nixxer, jaħlif vera. Okkazjoni. Għamel dak li tixti. Vera. Imma jek nħoss isni. Jena,
Naħseb għatta ħafna drabi jiena nemmen ħafna li dawn mhumiex ġo kaxxa qegħdin jistrieħu u tħallihom jistrieħu. Jiena nemmen ħafna li jkunu ħafna magħna, li jkunu ħafna madwarna u ċert li tħossa inti xi kultant. Jiena nemmen bisih li qiegħda post tajjeb ħafna u jiena illum issa ħabbaw u jiena wara ftit li mietet jien ma kpejtix iktar l-ommi, vodda għazdema imġidma. Vodda ħassejt paċi ġo fija eżaġerat. Vodda li kont immur, anka kont immur iċ-ċimiterju, kon ngħid, ma kif mhux qed nħossni dispjaċut jew mhux qed nikbi għaliha. Kont ngħid ma m'għadniex nimissija l-ommi, taf kif. U meta di tkellimt anka ma' Assis kien għalli dak kun the grief. Taf kif kun isu ħareġ kollu. Fimt? U naf kemm għamilt, għadir naf li tajt tal-istajt, allora isni dik issarraħni ħafna. Allura meta jiġuk daw l-ħsibijiet li kifat li issa għax mort u ma kontx hemm u għax kienet waħedha, hemmhekk tittieqaf u tajt mhux dak il-mument li jgħod. Huma li salvaw dak il-mument. Il-momenti kollha li inti tlaqt ix-xogħol, batt il-familja, mort tgħix magħha, tajt tal-istajt. Kienu hemm ta' support biex u kien żmien vodir vera diffiċli għalija anke Nadine għax jiena mardet il-mami u marat il-kunjatu wkoll. Vodir ħam njaf kemm għaddejna Nadine bil-wheelchair kontra xulxin fil-kurrituri tal-isptar għal-kimo. Di waħda ħirġa l ħardieħel. U di għaddejna minn żmien. U in the meantime għaddejn bil-spettaklu. Żgur. U tmur tippreżenta u tisfen u tkanta u din ir-reżiljenza l-ebda akkademja tagħmel ħatallimilek. Nabla taqbad li magħha. Naf. Imma nispera li. Grazzi għalik sirt naċċett iktar. Nispera li terġa' tara dal-podcast u meta tibda tajt għax ġida tieqaf u vera taħseb għax l-ebda akkademja mi ħatalmek daw l-affarijiet. Le naf, l-esperjenza hija esperjenza dejjem. Ukoll. Minnaw ġew. You are a born entertainer. So when you are born mandek hija murtallem imma l-ebda ċertifikat muħa jivvalidak. Le naf, u nammetti minn dejjem ħassejta minn dukon żgħir vodda laqqas kont naf xiex, bħal meta voddi niftakar tal-iskola x'jispjega missieri u nħossa ma kontx naf x'qed nagħmel, vodda laqqas taf kif għamilta għax ħarġet spontanja, voddi ma kienx. Ngħidu flimkien. Jiena kantant u zeffin li m'għandix għalfejn immur akkademja biex inkun validat. Amen. Prova. Għadda l-ħin u għadda ktar ħin ħajoqtluni. Grazzi ħafna nispera li forsi tħossok jisek imżajt. Iva. Tħossok eħfef. Le, tħossok ħafna u tħossok illi. Ġenville, by the way, meta ċembiltu għalli, le jina, ma nitkellem xej fuq il-ħajja. Infatti jina rifjutajt kemm il-darba li nkun fuq podcast, darba miltak, kemm inni. U biex tal-ispiċċajt nżomma. Right. Nispera li tasal f'dawk iż-żgħażagħ li ma jgħaddux mill-istess jew għall-inqas ikun għaddejjin jarfu għall-għajnuna kif ma milċin wara kollox. Mela qabel ma titlaq. Għandi ħaġa żgħira lik, grazzi it-tim ta' gwida. Fwiha, grazzi lil Taġ biex Perfumery u hawnhekk għandi trattament grazzi lil Majoka Spas. Għalli tmur u tistriħ naqra. Thank you. Xinajdlek qalbi, issa kif nispiċċa niġi ntik tanni oħra, ek waħda kbira. U nirrispettak ħafna ta' Jiena kif għatlek wara li kelli di l-esperjenza mija kiena lija bniedem isir 100 darba izbaħ
milli kont nara qabel. You're a star. A born star. Tajjeb. Thank you. Ajma, qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsor speċjali tiegħi il-Herba Ellison, Gabi Vella l-makeup, lil Daniel Formosa għall-ġojellerija, lil Morgan għall-ħwejjeġ u l-Oksana Sasset. Ajma kabbet daħħelu. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jum iġġub lilkom minn Dacia Malta, Daniel Formosa, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Positive Parenting Malta.